L-aħħar reġistru elettorali juri lil Claudio Grech reġistrat bħala residenza fl-indirizz 80 Triq San Pawl il-Belt Valletta. Kif jiġdu dawn il-filmati miġbuda minn One News dak li fuq il-karta tal-identità ta' Claudio Grech qed tidher bħala residenza tiegħu, fil-verità huwa sempliċement garaxx imsakkar fil-Belt Valletta. Il-ġurnal illum irrapporta li ma' entitajiet finanzjarji u fi bnadi oħra, Claudio Grech jiddikjara iżda li jgħix iż-Żejtun. Fuq dan il-garaxx fil-Belt ma' Claudio Grech hemm reġistrati wkoll 5 persuni oħra. Minn barra martu xarmejn hemm ukoll persuni b'kunjomijiet differenti li fuq il-karta tal-identità tagħhom qed jidhru reġistrati fuq dan il-garaxx fil-Belt bħala residenza tagħhom. Dan ifisser li f'kemm fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali kif ukoll għal dawk ġenerali, Claudio Grech u l-persuni l-oħra reġistrati miegħu fuq dan il-garaxx ikunu intitolati jivvutaw fuq l-ewwel distrett elettorali. Id-distrett li fuq dejjem ikkontesta l-Ministru, kollega u ħabib ta' Claudio Grech, Austin Gatt. Fl-aħħar xhur Claudio Grech issemma bħala potenzjalment kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq l-ewwel distrett li fih jinkludi l-Belt. F'Marzu li għadda Grech inħatar konsulent personali tal-Ministru Austin Gatt. Grech huwa qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista tant li fl-elezzjonijiet ikun fuq il-midja tal-partit fis-sala tal-att tal-voti mal-ogħla uffiċjali nazzjonalisti.